Lorenz Gonzi kien speaker tal-Kamra bejn l-1988 u l-1992 kif ukoll bejn l-1992 u l-1996. Fl-istess perjodu, Gonzi kien impjegat ma' Mizzi House u kellu l-prattika tal-professjoni privata tiegħu bħala avukat. Kien impenjat ukoll f'żewġ karigi oħra fil-qasam filantropiku. Il-ġurnal illum staqsal il-kellim ta' Kastilja Gordon Pisani kemm kienet il-paga dikjarata ta' Lorenz Gonzi dak iż-żmien. Imma l-kellim ta' Kastilja naqas milli jwieġeb u minflok faħħar ix-xogħol li kien jagħmel Lorenz Gonzi. Qal li kien strumentali u ħadem fuq il-kodiċi ta' etika d-deputati. Gordon Pisani wieġeb ukoll li kien fl-2008 li għall-ewwel darba li speaker kellu l-għażla li jkun full-time għall-ħidma parlamentari. Meta kien qed jikkummenta dwar din l-aħbar, il-mexej Laburista qal li Lorenz Gonzi huwa mdorri bi paga doppja. Qal li għall-anqas meta kien speaker kien jieħu żewġ pagi ta' żewġ xogħlijiet, issa qed jagħmel xogħol wieħed u xorta qed jieħu żewġ pagi.